B'investiment ta' 60.000 euro l-Korp tal-Pulizija ta' Malta se jkompli jsaħħaħ il-preżenza tiegħu fil-komunità. Dan investiment li ġej mill-Aġenzija tal-Programm b'investiment individwali, il-Pulizija se tara żieda ta' xarroti elettriċi biex jintużaw mill-Pulizija fil-komunità. Parti mill-flus se jmorru wkoll biex binjiet eżistenti fil-Fgura u fil-Furjana jiġu modifikati bil-għan li jilqgħu il-Pulizija li se jaħdmu f'dawn il-komunitajiet. Is-Surġent Gabriel Gatt li kienet parti mill-ewwel tim tal-Pulizija fil-komunità sena u nofsilu fil-Melliħa għalet ma dan l-istazzjon li dan il-proġett u investiment ħalla effett ferm pozittiv. Jgħinu ħafna, pereżempju meta bdejna bil-konċett tar-roti, apparti l-innies oġobhom ħafna li aħna qed nagħmlu bike patrol ukoll. Jgħinu ovvjament għall-Melliħa hemm ħafna tlajja. Però apparti li bil-mixi nagħmluha bħalma dejjem għamilni qabel ma kellna r-roti, inti waqt li għaddej bir-rota xorta tista' tikkomunika man-nies. Ġrib dan mhux l-istess bħal meta ddejb karozza l-ħin kollu fl-istess serja. Dan għaddejjed tara x'inhu jiġri, qed tieqaf, tinżel minn fuq ir-rota, tkellem in-nies u waqfuk faċilment u effiċjenti u li naħdmu bihom ukoll. Il-Ministru għas-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri ħabbar li l-pjanur li sa nofs is-sena d-dieħla terz tal-lokalitajiet se jkollhom il-Pulizija fil-komunità. Permezz tiegħu anke wara dak l-esperiment li sar fil-Melliħa u r-Nexxa naraw illi il-korp tal-Pulizija jkun aktar preżenti fil-komunità, jikkollabora aktar fil-komunità, jikkollabora mal-Kunsill Lokali, jikkollabora mal-residenti, jikkollabora mal-komunità kummerċjali u ma daw kollha li ta' kuljum jgħixu f'dik il-komunità. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza u l-Komunitajiet Alex Muscat sostna li l-fondi li nataw f'investiment u li ġġenerati mill-programm eżistenti ta' investiment qed iwasslu biex il-komunitajiet igawdu minn servizzi aħjar u iktar mifruxa. Program ta' ċittadinanza meta twielet lura fl-2014 propju għalhekk twielet sabiex il-fondi ġġenerati l-investiment li qed jiġu minn dawn l-investituri internazzjonali aħna mbagħad nużawhom sabiex insaħħu l-komunitajiet. Fil-konferenza tal-aħbarijiet fil-fost tal-imdina ntqal ukoll il-proġett tal-Pulizija fil-komunità se jiġi estiż fi 11 il-lokalità oħra. Dawn huma Marsa Xlokk, Birżebbuċa, Pembroke, Swieqi Fgura, Rabat, Dinglim, Tarfa, Mdina Floriana u l-Belt Valletta.